Lura fil-programm. Il-biraħ fil-għaxija kien hemm it-tieni semifinali tal-Eurovision f'Tel Aviv kantat Michela, għaddiet Michela, ħalli li tert qulna qalbna sakemm qalulna li għaddejna ma għaddejna. U aħna llum għadna magħha minn Tel Aviv biex nistaqsuha fuq x'ġara l-bieraħ, x'kien għaddej minn rasa dak il-ħin li qed qabru il-finalisti u kif qed tipprepara għal għada għaliex għadha tkanta l-ewwel waħda fil-finali l-istess f'Tel Aviv. Ma nafx hekk nistgħux naraw il-Michela. Ekku, grazzi ħafna Michela. Ridna nistaqsuk, x'għadda minn moħħok il-bieraħ meta bdew jgħidu pajjiż wara pajjiż u ma bdew xejdu Malta? Ovvjament tibża naqra u tkun kulħadd trid jgħaddi l-maġna l-finali, ovvjament kulħadd trid jagħmel onur lil pajjiżu u tipo qed possibbli ħjerġgħu jgħidu l-Malta l-aħħar qed mela ma jgħidulniex s'issa ma ddejniex jiena. Imbagħad jgħidulna u l-aħħar. Ġifieri kien hemm mument fejn waqt li qed iħabbru l-finalisti qed teħen naħseb ma għaddejniex ta' speċi għal xejn. Ejja, mela, kif qedtu tipo kien qed tfadal ħafna kantanti li jiena qed ħajgħaddu żgur għall-finali u tipo ma ddewx qed minn ħajgħaddu huma u ma ngħaddix jiena, ġifieri kulħadd naħseb jaħsebha dik. U x'ħin kien dak il-mument? Xi ngħidu d-disa finalist imbagħad qed mela tipo kien hemm tal-Armenja wkoll qed minn is-sit għaddi. Allura kont tajt qalbi kif għajtu l-Switzerland, mbagħad għajtu l-Hillu. Imbagħad x'ħin indunajt li se tgħaddi? Jiġifieri x'ħin bdew ġejjin il-kameras fuqek, indunajt imbagħad qed all right, okay, law il-kamera fuq speċi. Jew sir taf magħna. Il-kameras. Lejdli. Il-kameras propjament ġew qabel ma bdew jgħidu l-ewwel finalist, ġifieri qabel ma jgħidu l-ewwel finalist aħna diġà kellna l-kamera fuqna. Tipo bdejna ħajajtulna u fil-li jitlaq jerġa' jiġi, bat jerġa' jitlaq u jerġa' jiġi u lina tipo fixilna qedna mela dan jew qegħdin jagħmlu hekk biex tipo ħasbuna ħażin jew hekk. Allura qedna ma m'għaddejniex ħajibqgħu m'għaddejniex. Imbagħad fl-aħħar bida jġib lilna il-Kroazja u l-Armenja, bat tipo qedna mela xi ħadd minna. U jien dejjem kont ngħid ħatgħaddi tal-Armenja. U dak il-ħin x'inqalu Malta l-aħħar waħda net. Aħna rajnik ma flaħx titkellem, għax beda għaddej minn moħħok dak il-ħin. Le, għaskellet, fqajt nifki. Tkun proud, tkun ilek taħdem ħafna u li fl-aħħar tipo ġib riżultat xieraq tħossok tajjeb u proud li tkun Maltija dak il-ħin. Ħanibda nikkonkludi, Michela. Inti għada fil-finali, is-sib slaxija ġifieri għada, se tkanta l-ewwel. L-ewwel waħda. Ifhem, inkanta l-ewwel l-aħħar tan-nofs ma tantx tagħmel differenza laqgħu inkanta u l-toqra xi tajba, ġifieri ma tantx taffetwani. Eċitat imma jew? Ovvjament kulħadd ikun eċitat qabel ma titla' fuq il-palk, imma jenna naħdmu ħafna u preparati. Hemm xi ħaġa li ħatamel għada qabel ma tkanta jew xi ħadd li titkellem jew xi talba li trid tgħid qabel ma tkanta? Tas-soltu. Talba tas-soltu u tipo dawk in-nies li jkunu dejjem magħna qabel ma noħorġu fuq il-palk. Kollox normali rridu nagħmlu. Bħalma minna l-bieraħ nagħmlu ħillum, għada. X'inhi t-talba tas-soltu ma? Nitlob lin-nanniet u hekk ovvjament. Hekk talba hekk. Ngħidulhom biex ħarsuni u biex toħroġ tajba. Grazzi ħafna Michela u minn qalbna fisem it-tim ta' Xarabank nawguralek għal-finali ta' għada. Thank you ħafna Mike, thank you. Grazzi lilek, anzi, grazzi ħafna. Grazzi wkoll il-ċali dalli u t-tim tal-PBS u d-delegazzjoni kollha li hemm hemmhekk tax-xogħol impeccabli li qed jagħmlu nawgurawlkom għal għada aħna ħankunu qed insegwukom.